Il-fuq minn 550 avveniment imqasma fuq 17 forma kreattiva u b'aktar minn 350 kollaboratur. Spazju Kreattiv nida program ġdid tal-istaġun 2024-2025 maħsub sabiex jagħti l-ħajja lill-arti f'Malta. Id-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv, Daniela Zoppardi, qal li dan il-programm huwa l-aktar wieħed vibranti u inklusiv illi qatt kellu sissa Spazju Kreattiv. Għandna meta naraw l-affarijiet il-fuq minn 10 proġetti fil-ġimgħa. Jiġifieri bej attività differenti bej films, bej arti viżiva, għandna teatru, mużika, workshops, attivitajiet tat-tfal u l-familji, kollox ġewwa din il-binja fejn in-nies ħajkunu jistgħu jikkonkorru biħġarhom. Kompla jgħid li Spazju Kreattiv jikkollabora ma' artisti ġodda kif ukoll stabiliti u joffri spazju għal vuċijiet kollha. Għalli il-programm ta' din is-sena jitfa' enfasi fuq il-ħidma mal-komunità billi joffri avvenimenti mingħajr ħlas u proġetti kollaborattivi li għandhom lan li jwaslu l-arti lejn kull rokna ta' Malta u Għawdex. Semma wkoll li Spazju Kreattiv ser ikompli jespandi l-pjattaforma diġitali tiegħu billi joffri firxa ta' kontenut online inkluż poddati, tours virtwali u arkivju diġitali. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert Ċefaj enfasizza l-importanza ta' dan il-programm divers u saħa li kull sena ikun hemm impenn sabiex tiġi sostnuta l-kreattività fil-forum kollha tagħha. Qal li Spazju Kreattiv iżomm il-bibien tiegħu miftuħa l-artisti sabiex jesperimentaw, jikkollaboraw u jinvolvu ruhom b'modi ġodda. Il-Ministru għall-Arti Owen Bonnici enfasizza l-irwol ta' Spazju Kreattiv fi trawim ta' kollaborazzjonijiet artistiċi li jsawru l-pajsaġġ kulturali ta' Malta. Qal li grazzi għall-isforzi ta' Spazju Kreattiv l-iskambji artistiċi globali tal-lum juru b'mod ħaj kif it-taħlita ta' diversi perspettivi kreattivi tista' tkisser il-barrieri u tipproduċi xogħlijiet ġodda tal-ogħla kwalità.